Familja ta' 4 persuni sal-oħra ħalset madwar 735 euro fil-kont tad-dawl kien ikollha tħallas aktar minn 520 euro żjed li kieku l-gvern ma investix fis-sussidji multimiljonari. Spjegat dan il-Ministru Enerġija Miriam Dalli fil-Parlament dan hekk kif Gvern Laburista żamm stabbli il-kontijiet tad-dawl u fuels għall-familji u negozji Maltin u Għawċin. Innutat kif il-politika tal-Partit Nazzjonalista hi differenti hekk kif Bernard Grech tkellem kontra is-sussidi waqt li qallek il-kontijiet tad-dawl jolgħu b'mod internazzjonali jolgħu ukoll lokalment. Aħna bil-fatti naraw li nkunu qegħdin ngħinu lin-nies fejn l-iktar għandhom bżonn. U jiena illejla kont nistenna li l-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista tagħmel referenza għall-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija, però għal darb'oħra dak ma rajniex għaliex jirrifletti wkoll id-diskors l-aktar riċenti min-naħa tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana innota l-iżbalji li kien hemm f'din il-mozzjoni mresqa mill-Partit Nazzjonalista. Il-Ministru semma li ftit li xejn hemm sustanza f'din il-mozzjoni imresqa mill-Oppożizzjoni. F'dak kollu li qed tgħid l-Oppożizzjoni ftit hemm xi wieħed jista' jomod għaliex fil-verità meta wieħed ifittex isib illi ftit hemm sustanza. Il-Ministru Clyde Caruana innota kif il-fabbriki, in-negozji u l-familji kellhom l-ogħla kontijiet tad-dawl fl-Ewropa fi żmien gvern ta' Konsipien waqt li llum il-ġurnata pajjiżna għandu l-irħas kontijiet fl-Ewropa ferm inqas minn kemm qed iħallsu l-Ewropej. Il-Ministru Caruana innota d-differenza bejn żewġ partiti. Din hija d-differenza bejn żewġ naħat. Meta l-pajjiż kien ma jiflaħx ħadd ieħor ġabuar. Meta l-pajjiż ikollu bżonn f'din in-naħa tal-Kamra appoġġ isir u dak li se nkomplu nagħmlu illum fix-xhur u fis-snin li ġejjin.